Skont l-aġenzija tal-klassifikazzjoni tal-kreditu Fitch, Malta tkun waħda mill-aktar pajjiżi ekonomikament esposti jekk ir-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea. F'analiżi dwar il-futur tar-Renju Unit jingħad li l-aktar pajjiżi esposti huma l-Irlanda, Malta, il-Belġju, l-Olanda, Ċipru u l-Lussemburgu li l-koll jesportaw prodotti u servizzi lejn ir-Renju Unit li ammontaw għal mill-inqas 8% tal-prodott domestiku gross. Ir-rapport jgħid li ċertu pajjiżi jibbenefikaw jekk l-investiment dirett barrani ikun diversifikat mir-Renju Unit. Iżda Malta, il-Lussemburgu, il-Belġju u l-Ġermanja għandhom investiment dirett barrani ogħla minn pajjiżi oħra Ewropej u aktar assi finanzjarji fir-Renju Unit. Allura jmorru ħażin jekk jinżel il-prezz tal-isterlina. Is-setturi bankarji ta' Malta, l-Irlanda, l-Lussemburgu, Spanja, Franza u l-Ġermanja għandhom rabtiet sinifikament ikbar mar-Renju Unit, jgħidu Fitch, u dan huwa fattur ieħor li jista' jolqot lil pajjiżna fil-laħam il-ħaj. Intant fir-Renju Unit qabdet irritmu sew il-kampanja elettorali fid-dawl li l-poplu jivvota fit-23 ta' Ġunju. Interessanti kif Fitch qalet li ma tirrakkomanda ebda tip ta' vot u r-rapport tagħha huwa wieħed tekniku.